Il-każ dwar il-qtil tal-ġurnalista Defni Caruana Galizia u l-avukat Carmel Kirkhope reġa' tfaċċa fil-qorti jekk kif l-aħwa Roberta Gius u Adriana Gius, magħrufa bħala tal-Maksar, u anki Jamie Vella li f'Ġunju li għadda ġew ikkundannati f'ġuri qed jallegaw li l-fatt li ma xettx George De Giorgio, l-eżekutur ewlieni, saret inġustizzja ġudizzjarja. Permezz tal-avukati tagħhom huma qegħdin jgħidu li qed niżommu lill-Avukat Ġenerali responsabbli għad-danni li seta' kkawżalhom minħabba li l-ġurati ma semgħux verżjoni daqstant importanti ta' persuna li kienet ammettit l-akkużi tagħha. L-aħwa Gius u Jamie Vella kienu ntbagħtu u morhom il-ħabs. L-allegazzjoni dwar din l-inġustizzja saret kif it-tliet irġiel ippreżentaw protest fil-primawla tal-qorti kontra l-Avukat Ġenerali dan wara li huma kienu ilhom sa mis-sena 2021 għaddejjin bi proċeduri kriminali mixlijin b'diversi akkużi serji u minħabba dan in-nuqqas qegħdin iwissu li ser jikkawtelaw dak illi huwa jett tagħhom.